Ftakar fil-ħnina tiegħek mulej u ħares dejjem u qaddes lil qaddejja tiegħek li għal-jom ibnek Ġesu Kristu Sidna waqqaf bit-tixrid ta' demmu il-misteru tal-għid u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Araw, il-qaddej tiegħi jisib ir-risq, jintrefa, jola u jkun il fuq minn kulħadd. Bħalma ħafna indexxu minnu għax wiċċu tħassar, donnu ma kienx bniedem u s-sura tiegħu ma kontx tqisha ta' bniedem, hekk għad jistaġbu ħafna ġnus minħabba fih. Qudiemu wislaten jalqu ħalqhom għax għad jaraw ġrajja li qatt ma semmiet u jifhmu dak li qatt ma semew bih. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwera drieħ il-mulej. Bħal xitla kiber qudiemna u bħal erq minn art nixfa. Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu lejh jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mard. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu, bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżda hu rafa' fuqu l-mard tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjuf fix-xejn. Iżda hu kien miġruħ minħabba fi dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunietna. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swad tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Aħna lkoll bħal naċ mitlufa, kull wieħed minna jaqbad triq għal rasu. U l-mulej xeħed fuqu l-ħażen tagħna lkoll. Ħaqruh u hu għata għalihom bla biss ma fetaħ fommu, bħal ħaruf meħuda l-qatla u bħal naġa mbikma fi dmini ġizza, ma fetaħx fommu. Bil-forza u l-ħaq neħħewh u min qatt jaħseb fuq xortih. Iva, qaċtuh mill-art tal-ħajjin minħabba fi dnub il-poplu tiegħi kien midrub. U tawh qabar mal-ħżiena u mal-onja difnuh għalkemm ma għamel ebda deni u minn fommu ma ħareġ ebda erq. Iżda l-mulej oġbu jaksu bil-mard. Talli joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni, huwa għad jara nisel u jtawwal jiemu u r-rieda tal-mulej isseħħ bih. Wara d-tbatija tiegħu għad jara d-dawl jixba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lil qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba bieħu. Għalhekk nagħtih il-kotra b'semu u jkollu s-sem fil-priża mal-qalbenin. Għaliex hu offra ruħu għall-mewt u kien magħdud mal-midinbin. Hu li neħħa l-ħtijiet tal-kotra u ndaħal mal-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali inkantaw flimkien missier nerħi ruħi fidejk. Missier nerħi ruħi fidejk. Flimkien. Missier nerħi ruħi fidejk. Fik mulejn nistken tallini qatt ninfixel. Fidejk jien nerħi ruħi intħlisni mulej Alla veru. Flimkien.
Missir nerħi ruħi fidej Alla dewa tiegħi kollha jinsirt ħaġa ta' żebli ta' twerwira l-ġirien tiegħi u tal-biża' min jafni. Flimkien? Missir nerħi ruħi fidej Dawk li jarawni barra jaħarbu minni Insewni bħal wieħed mejjed irmewni bħal ġarram kisra Flimkien? Missir nerħi ruħi fidejk Imma jinfik nitmamu lej jinnejdlek Alla tiegħi int fidejki xortija eħlisni minit la dawa u minni dawk li joħduwa kontrija Flimkien? Missir nerħi ruħi fidejk Uri dawl ta' wiċċek lil-qaddej tiegħek fit-tiba tiegħek eħlisni Għamlu l-ħila u qawwa qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej Missir nerħi ruħi fidejk Missir nerħi ruħi fidejk Qari mill-littra lil Lut. Ħuti, meta aħna għandna il-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smawiet Ġesu bin Alla, ħaw inżommu sħiħ il-fidi tagħna u nistqarruha għax aħna ma aħniex qassis il-kbir li ma jistax jara fid-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra id-dnub. Ħanersqu mela qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex neqilgħu ħniena u insibu f'waqta l-grazzja li neħtieġu. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħen oli u bidmuħ lil dak li seta isalva mill-mewt. U kien mismuħ minħabba l-qima tiegħu lejn Alla. Qatt li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Gloria u tifir lilek Kristu Gloria u tifir lilek Kristu Minħabba fina Kristu obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla ollih sas-smawiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Gloria u tifir lilek Kristu
Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu ħareġ mad-dixxipli tiegħu u qasam għan-naħa l-oħra tal-wied ta' Kedron. Hemmhekk kien hemm ġnien u daħal fih mad-dixxipli tiegħu. Ġuda, dak li tradih, kien jafu l-post għax Ġesu kien sikwit jinġabar hemm mad-dixxipli tiegħu. Ġuda ħaġa ma' soldati u xi jases minant il-qassisin kbar u l-Farizej u mar bihom hemmhekk bil-fanali, torċi u armej. Ġesu li kien jaf kull ma kien ġej fuqu mar fuqhom u qalilhom lil min qegħdin tfittxu. u ma wieġbuh lil Ġesu ta' Nażaret. u qalilhom Jiena hu. Ġuda dak li tradieh kien hemm magħhom huwa wkoll. Kif Ġesu qalilhom jiena hu, huma resqu lura u waqgħu mal-art. Reġa' staqsihom huma qalulu Lil Ġesu ta' Nażaret. Ġesu weġġibhom Qedtilkom li jiena hu. Jekk qegħdin tfittxu lili, ħallu lil dawn imorru. dan sar biex iseħħ dak li Ġesu kien qal minn dawk li tajtni anqas wieħed biss ma tlift. X'mun Pietru kellu sejf, siltu u darab lil qaddej tal-qassis il-kbejr qatalu barra u dintu l-Emerija. Dan il-qaddej kien jismu Malku. Imma Ġesu qal lil Pietru Erġa' daħħal is-sejf fil-għan tiegħu. Forsi l-kalċi li tani missieri ma nixorbux? Imbagħad is-soldati u l-kaptan tagħhom flimkien mal-għasis tal-lut qabdu lil Ġesu u rabtuh. L-ewwel ħadu ħantanna billi dan kien missier il-mara ta' Kajfa, il-qassis il-kbir f'dik is-sena. Kajfa kien dak li tapa lil-lut ikun jaqbel li bniedem wieħed imut għall-poplu. X'mun Pietru u dixxiplu ieħor marru wara Ġesu. Dan id-dixxiplu kien mitla tal-qassis il-kbejr u għalhekk daħal fil-bitħa tal-qassis il-kbejr flimkien ma' Ġesu. Imma Pietru baqa' barra ħdejn il-bieb. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien mitla tal-qassis il-kbejr ħareġ ikellem lill-purtinara u daħħal lil Pietru ġewwa. Il-qaddejja li kienet mal-bieb qalet il-Pietru Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli ta' dan ir-raġel? u weġiba. Le, minix. Il-qaddejja u l-għases kienu kebsu n-nar mill-faham għax kien il-bart u għadu għem masħana. U Pietru wkoll qatt magħhom masħana. Il-qassis il-kbejr staqsa lil Ġesu fuq id-dixxipli u t-tagħlim tiegħu. Ġesu wieġbu. Jiena tħaddit fil-beraħ quddiem kulħadd. Għallim dejjem fis-sinagoga u fit-tempju fejn jinġabru l-lut kollha u bil-moħħbi ma qed xejn. Għalfejn qed tistaqsi lili, staqsi lil dawk li semgħuni x'għedtilhom huma jafu x'għedt. Kif qalek, wieħed mill-għasas li kien ħdejh ta' daqqa ta' ħarta lil Ġesu u qallu Hekk twieġbu lill-qassis il-kbejr? Ġesu qallu Jekk kienet xi ħaġa mhix sewwa urini fejn. Imma jekk qed tissewwa għaliex terfa' idejk fuqi. imbagħad Anna bagħat lil Ġesu marbut għand Kajfa il-qassis il-kbejr. X'mun Pietru mela kien qiegħed hemm masħana u qalulu Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli tiegħu? immut ċaħatu qal Le, minix. wieħed mill-qaddejja tal-qassis il-kbir li kien jiġi minn dak ir-raġel li Pietru kien qatalu u dintu qal Mela jiena ma rajtekx miegħu fil-ġnien? Pietru ċaħat għal darb'oħra u minnu fih id-den is-serduk. Imbagħad ħadu lil Ġesu għand Kajfa l-pretorju. Kien kmieni filgħodu. Huma ma daħlux fil-pretorju għax ma rridux jitnizzu biex ikunu jistgħu jagħmlu l-ikla tal-għid. Pilatu ħareġ barra ħdejhom u qalilhom X'akkuża għandkom kontra dan ir-raġel? u huma weġbuh. Li kieku dan ma kienx raġel ħażin, aħna ma konniex nagħtuh fidejk. Pilatu qalilhom
ħuduh intom u ġġudikaw intom skont il-liġi tagħkom. Imma l-Lut qalulu Aħna m'għandna seta noqtlu lil ħadd. dan ġara biex iseħħ dak li Ġesu kien qal meta fisser kif kellu jmut. Pilatu reġa' daħal fil-pratorju, sejjaħ lil Ġesu u qallu Inti s-sultan tal-Lut, Ġesu jieġbu. Dan qed tgħidu int minn moħħok jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi. Pilatu wieġeb mela jiena ludi, kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tagħek f'idejja, x'għamilt? Ġesu jieġeb Is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-ases tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ningħatax f'idejn il-Lut. Imma ta' bilħaq, saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu Mela inti sultan? u Ġesu jieġeb Int qiegħed tgħidu jiena sultan. Jiena għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhet għall-verità u kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Pilatu qallu U l-verità x'inhi? kif qal dan reġa' ħareġ quddiem il-Lut u qalilhom Jiena ma nsejb ebda ħtija fih. Issa intom għandkom id-drawwa li neħelsilkom wieħed flejt. Tridu ngħix neħelsilkom lis-sultan tal-Lut. hawn huma mill-ġdej bdew jgħidu jgħidu Mhux lil dan imma lil Barabba. dan Barabba kien brigant. Imbagħad Pilatu ordna li jieħdu lil Ġesu u jagħtuh is-swat. Is-soldati niżġu kura tax-xewk u qegħdu ilu fuq rasu u libsuh maħntar aħmar skowr. U bdew ġejjin qudiemu jgħidulu Islim għalejk, ja sultan tal-Lut. u bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darb'oħra Pilatu ħareġ barra jgħidilhom Araw, se nġibulkom qudiemkom hawn barra biex tkunu tafu li jiena ma nsejb ebda ħtija fih. u Ġesu ħareġ hemm barra libes il-kwa tax-xewk u l-mantar aħmar. U Pilatu qalilhom Araw, hawn hu l-bniedem. x'in rawh il-qassisin kbar u l-ases bdew jgħidu jgħidu. Salbu, salbu, Pilatu qalilhom ħuduh u salbuh intom. Jien ma nsejb ebda ħtija fih. il-Lut weġbuh Aħna għandna liġi u skont din il-liġi għandu jmut għax għamel lilu nnifsu bin Alla. meta sama dan Pilatu aktar baża. Raġa' daħal fil-pretorju u qal lil Ġesu Int, mnejn int? imma Ġesu ma jiġbu xejn. Għalhekk Pilatu qallu Lili ma tkellimx, ma tafx li jiena għandi s-seta neħilsek u għandi s-seta insalbek. Ġesu jiġbu Ma kien ikollok ebda seta fuqi kieku ma ġiex mogħtija lilek minn fuq. Għalhekk minn tali li fidejk għandu ħtija aktar. Min dak il-ħin il-qudiem Pilatu beda jfittex kif jeħilsu. Imma l-Lut issuktaw jgħidu Jekk teħles lil dan tiksira ma' Ċesari, għax kull min jagħmel lilu nnifsu sultan ikun qiegħed joħodha kontra Ċesari. Meta samaħħom jgħidu dan, Pilatu ġib lil Ġesu barra u qiegħdu fuq sedja għolja fil-post imsejjaħ Litostrotos bil-ludi Gabbata. Kien jum it-ħejja tal-għid għal-ħabta tas-sitzija. Pilatu qal lil-Lut Araw, is-sultan tagħkom dawk infexxew jgħidu. għal-mewt salbu. Pilatu qalilhom Jien se nsallab lis-sultan tagħkom. imma l-qassisin kbar u jiġbuh. Aħna m'għandniex sultan ħlief lil Ċesari. Fl-aħħar taqulhom f'idejhom biex isalbuh u huma ħadu lil Ġesu. Ġesu rafa s-salib u ħareġ lejn il-post bsejjaħ il-qorrija bil-ludi Golgota. Hemmhekk salbuh ma' tnejn oħra, wieħed kull naħħa u Ġesu fin-nofs. Pilatu għamel kidba u waħħala fuq is-salib. Fija kien hemm miktub Ġesu ta' Nażaret, sultan tal-Lut. Din il-kidba rawa ħafna Lut għax il-post se nsalbu lil Ġesu kien qrib il-belt u l-kidba kienet bil-ludi, bil-Latin u bil-Grek. Għalhekk il-qassisin kbar tal-Lut marru jgħidu lil Pilatu Ma kienx imissek tikteb is-sultan tal-Lut,
imma dan qal jien sultan tal-Lut. Pilatu wieġeb. Issa li ktibt. Wara li salbu lil Ġesu, is-soldati ħadu l-ilbies tiegħu u qasmuh f'erba' sem lil kull wieħed minnhom. U ħadu wkoll it-tunika. Din kienet libsa blaħjata minn suġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejniethom qalu Ma qattewiex, iżda nitfgħu x-xorti għalija u lil min tmiss jaħodha. dan ġara biex isseħħ l-iskrittura li tgħid. Ħwejġa qasmu bejniethom walli l-biss tiegħi tefgħu x-xorti. U dan ta' bil-ħaq għamluh is-soldati. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemmaħ lill-ommu u lid-dixxiplu kien iħobb jaf ħdejja qal lill-ommu. Mara, hawn hu ibnek, Imbagħad qal lid-dixxiplu hawn hi ommok. u minn dak il-ħin id-dixxiplu ħadha għandu. Wara dan Ġesu bil-lista kien jaf li kollox kien mitmum biex isseħħ l-iskrittura qal Għandi laċ. kien hemm biqja mimlija bil-ħall huma xarbu sponża bil-ħall waħluha ma' qasba tal-issopu u resqu ilha nħalqu. Kif Ġesu ħall qal Kollox u mitmum. imbagħad mejjer rasu u rat ruħu. Billi kien jum it-ħejjija tal-għid, il-Lut ma rridux li f'jum is-sibt l-isma jibqa' fuq is-salib, għax dak is-sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-isma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu, billi raw li kien ġamejjed, ma kisrux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati li fidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Dan qiegħed jiġdu bin rabajnejh u x-xhieda tiegħu hija minna. U jaf li qed jgħid il-verità biex intom ukoll temnu. Għax dan ġara biex isseħħ l-iskrittura li tgħid ebda waħda minn għadmu ma jkissrulu. U hemm ukoll kitba oħra fl-iskrittura li tgħid huma qagħd iħarsu lejn min nifdu. Wara dan, Giuseppe minn Arimatea li kien dixxiplu ta' Ġesu bil-moħħbi għax kien jibża mill-Lut, maru talab lil Pilatu biex jieħu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu ħallih u ġie u ħall ġisem tiegħu. Ġie wkoll Nikodemu, dak li qabel kemm mara Ġesu bil-lejl. Ġeb miegħu taħlita ta' mor u sabbara tiżel xi mit-libra. Dawn it-tnejn ħadu l-ġisem ta' Ġesu u kabbjaħ bil-faxex tal-għażel bil-fwejjaħ kif soltu jagħmlu l-Lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġnien. U f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fih kienu għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm qiegħdu lil Ġesu għax kien jum it-ħejjija għall-Lut għax il-qabar kien fil-qrib. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu.
Kull familja tista' toqgħod bil-qiegħda madwar mejda u tikteb u tirrakkonta il-ġrajja tal-passjoni tagħha, il-ġrajja tad-tbatija tagħha. Illum għadna kif smajna il-ġrajja tal-passjoni, il-ġrajja tad-tbatija ta' Ġesu, liben ta' Alla, liben għażiż tal-missier, is-salib fiċ-ċentru tal-familja tat-Trinità. Il-mulej Ġesu permezz tal-ġrajja li smajna u li kkontemplajna llum jistedinna biex niftħu jdejna, niftħu qalbna, ħalli nilqgħu il-grazzja, id-don tiegħu, b'mod speċjali id-doni li ħarġu mill-kustat tiegħu, id-don tad-demm u id-don tal-ilma li mhumiex għajr l-Ispirtu Qaddis tiegħu, l-ilma u l-Ewkaristija, id-demm mogħti għalina, il-ġisem mogħti għalina. Għalfejn? Għax jekk aħna kapaċi nilqgħu din l-imħabba infinita ta' Alla murija lilna Ġesu imsallab, inkunu kapaċi wkoll inħaltu naġnu flimkien mas-salib tagħna, flimkien mad-tbatija tagħna, flimkien ma' l-uġieħ kemm tal-ġisem, kemm tal-moħħ, kemm tal-ispirtu li aħna nġarbu fil-familji tagħna u forsi kultant fis-silenzju u fl-intimità tal-persuna tagħna, inkunu nistgħu nħaltu ma' din it-tbatija il-ħelsien li jagħtina Ġesu minn fuq is-salib. U li minnu dan il-ħelsien li jagħtina Ġesu? Il-passjoni ta' Ġesu mhix biss id-tbatija tiegħu, imma hi fuq kollox l-imħabba kbira li għandu għall bnedmin. Id-tbatija tagħna, is-salib tagħna, ħafna drabi jispiċċa biss passjoni fis-sens tas-sofferenza. Il-mulej Ġesu illum qiegħed jistedinna biex bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu, bil-qawwa tas-sagrament tal-magħmudija li jirċivejna u bis-saħħa tal-ħobs tal-Ewkaristija li aħna niklu, anki il-passjoni sofferenza tagħna li għandna fil-familji tagħna inbidluha fil-passjoni imħabba, fil-passjoni ġenerożità, fil-passjoni għotja. U jekk il-mulej jidħol verament fiċ-ċentru tal-familji tagħna, jekk il-mulej jidħol u jagħmel parti mis-salib tagħna, aħna nindunaw bil-mod, nindunaw li hemm fuq dak is-salib fejn qegħdin aħna hemm diġà qiegħed hu. Mhux sempliċement biex nikkunslaw li maħniex weħidna, le, imma biex ikollna l-qawwa tiegħu, il-qawwa tat-tama, il-qawwa tal-imħabba u l-qawwa tal-fidi fil-qawmien. Mela jekk aħna fil-ħajja tagħna nippruvaw nitmantnew bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li rċivejna fil-magħmudija u nkomplu nitmantnew bl-Ewkaristija, bil-ħobs u bl-inbit, bil-ġisem u d-demm ta' Ġesu, aħna għandna l-kapaċità, ikollna l-possibilità li b'Ġesu magħna, b'Ġesu imsallab magħna, dik id-tbatija li nkunu qegħdin inġarbu tieħu tifsira differenti. Tola tiġi elevata għal tbatija divina, għal tbatija ta' Alla, għal tbatija fit-Trinità. U l-passjoni, il-mewt ta' Ġesu jenuna lil kull wieħed u lil kull waħda minna ikollna sem minn din il-ġrajja hekk għażiża, minn din il-ġrajja kbira illi kienet il-mezz biex jien u int nistgħu niksbu is-salvazzjoni. Il-Vanġelu tal-lum jibda bil-ġnien, il-ġnien taż-żebbuġ.
u jispiċċa bil-ġnien, il-ġnien li fih jitfnu lil Ġesu. Imma dan il-ġnien ma jaqafxaw. Dan il-ġnien ser nerġgħu niltaqgħu miegħu nhar il-ħadd filgħodu kmieni, is-sibt bil-lejl, għaliex għax fil-ġnien il-mewt m'għandix post. Fil-ġnien hemm wisa biss għall-ħajja. Fil-ġnien dak li hu apparentement mejjed u mejjed għal ftejt. Fil-ġnien il-mewt mhix xgħajr l-għajn tal-ħajja. Fil-ġnien il-ħajja mhix xgħajr konsegwenza tal-mewt. Nitolbu ħuti eżies għall-Knisja Qaddisa ta' Alla biex il-mulej Alla tagħna jagħtiha sliem u jgħaqqadha u jħarisha fid-dinja kollha u lilna jagħtina ħajja ta' kwiet u paċi biex nagħtu glorja lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int permezz ta' Ġesu Kristu u rejt il-glorja tiegħek lil ġnus kollha. Ħares fina l-emil tal-ħnina tiegħek biex il-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tibqa' sħiħa sal-aħħar fil-fidi u fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu wkoll għall Papa Franġisku biex il-mulej Alla tagħna li jażlu bħala Isqof jaħarsu u jżommu qawwi u sħiħ għall-Knisja mqazza tiegħu ħalli jmexxi l-poplu qaddis ta' Alla. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, li l-ħaq tiegħek u s-sies tal-ħolqien kollu. Fil-ħnina tiegħek isma' t-talb tagħna ħares bit-tieba lil Papa Franġisku magħżul għalina u bis-seta tiegħek mexxi lil poplu Nisrani biex jitqawwa aktar fil-fidi tiegħu taħt dan il-qassejs il-kbir tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu wkoll għall-Isqof tagħna Anton, għall-isfijiet u l-Presbiteri u d-djakni kollha, għall-Ministri ta' kull ordni fil-Knisja u għall-poplu kollu tal-fidili. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, l-Ispiritu Qaddis tiegħek jqaddes u jmexxi l-ġisem kollu tal-Knisja. Għattu widen għat-talbhom li tagħna biex il-fidili tiegħek ta' kull ordni u grat bil-grazzja tiegħek jaqduk b'fedeltà sħiħa bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu wkoll għall-katekumeni biex il-mulej Alla iħenna lihom u jiftħilhom qalbhom, jagħtihom il-maħfra ta' dnubietom bil-Mammudija u jagħmilhom membri ta' Sidna Ġesu Kristu.
U Alla ta' dejjem li tista' kollox, Inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek b'ulied ġodda. Qawwi l-fidi u l-fema tal-katekumeni tagħna, agħtihom twelid ġdid bil-magħmudija u ilqaħħhom fost l-ulied adottivi tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu wkoll għal ħutna kollha li jemmnu fi Kristu biex il-mulej Alla tagħna jagħtihom li jħabbirku għall-verità u jiġmagħhom u jħarishom fil-Knisja waħda tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, Inti tiġma' flimkien dil-uliedek imxerda biex iżommhom magħquda bejniethom. Fil-ħnina tiegħek ħares lejn il-merħla ta' ibnek, għaqqad fil-fidi waħda u sħiħa lil dawk li huma konsagrati b'magħmudija waħda u orbothom flimkien bir-rabta tal-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu wkoll għall-Lut li lilhom qabel kulħadd waslet il-kelma tal-mulej Alla tagħna. Jagħtihom il-mulej li jimxu l-qudiem fl-imħabba ta' ismu u l-fedeltà mal-patt tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, li tajt il-wedid tiegħek lill-Abraham u lil-nislu, ilqa' bit-tieba t-talb tal-Knisja tiegħek biex il-poplu li ksibt għalik fl-ewwel patt jistħoqlu jasal għall-milja tal-fidwa bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jemmnux fi Kristu biex l-Ispirtu Santu jagħtihom id-dawl u huma wkoll iseħħilhom jidħlu fit-triq tas-salvazzjoni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, nitolbuk għal dawk li ma jemmnux fi Kristu imma jgħixu ħajja sinċira quddiemek. Għamel li huma jarfu l-verità tiegħek u li aħna nħobbu dejjem iżjed lil xulxejn u nfittxu li nifhmu sewwa il-misteru ta' ħajtek ħalli nkunu xhieda aktar perfetti ta' mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jarfux lil Alla biex b'qalb sinċira ifittxu dak li hu sewwa u jistħoqilhom isibu lil Alla nnifsu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, Int ħlaqt il-bnedmin kollha biex dejjem jixtiequk u jfittxuk sa ma jsibuk u jistrieħu fik. Għamel li l-kol kemm huma minkejja tfixkejl u n-nuqqasijiet ta' kull xorta jifhmu s-sinjali tal-ħnina tiegħek u x-xhieda tal-emejjel tajba ta' min jemmen fik biex iġarbu l-ferħ li jistqarruk bħala Alla wieħed veru u missier tagħna l-koll bi Kristu Sidna. Nitolbu wkoll għal dawk li jmexxu l-pajjiżna biex il-mulej Alla tagħna imexxi l-fema u l-qalb tagħhom skont ir-rieda tiegħu għal paċi u l-ħelsien tas-sew ta' kulħadd. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, fidejk jinsabu l-qlub tal-bnedmin u l-jeddijiet tal-popli. Ħares fit-tieba tiegħek lejn dawk li għandhom is-seta jigvernawna u bil-grazzja tiegħek għamel li l-popli kollha tad-dinja ikollhom risq tajjeb, paċi sħiħa u libertà reliġjuża bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu għal dawk kollha milquta mill-imxija ta' din il-pandemija biex Alla l-Missier jagħti s-saħħa lill-morda, il-qawwa lil dawk li jduru bihom, il-faraġġ lill-familji u s-salvazzjoni lill-vittmi kollha li mietu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, kien waħdini tal-batuti, ħares biħnina lejn lem ta' wliedek li jinsabu mġarba minħabba din l-imxija. Taffi l-uċieħ tal-morda, għati l-qawwa lil dawk li jduru bihom. Ilqa' fis-slim tiegħek lil dawk li mietu u tul iż-żmien kollu ta' dan it-tiġrib għamel li kulħadd isib il-faraġġ fil-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti eżies lil Alla l-Missier li jista' kollox biex isaffi d-dinja minn kull tagħlim għarrieq, ibiet il-mart, jeqret il-ġuħ, jiftaħ il-ħabsijiet,
iħoll l-irbit tal-jasar, jagħti vjaġġ tajjeb lil min isiefer, ireġġa' lura lil min mbiet minn daru, lil morda jroddilhom saħħithom u jagħti s-salvazzjoni lil moribondi. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, faraġġ tal-imniktejn, qawwa tal-imħabtejn, ħajasal għandek it-talb ta' kull min isejjaħlek fit-tiġrib u għamel li l-bnedmin kollha jifirħu li fil-ħtiġijiet tagħhom qatt ma tonqoshom il-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Araw lowda tas-salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. Ejjew naduraw. Araw lowda tas-salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. Ejjew naduraw. Araw lowda tas-salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. Ejjew naduraw.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Jiddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. La tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Dan hu il-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun il-fejra.
nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, Inti fdejtna bil-mewt qaddisa ta' Kristu ibnek u bil-qawmin tiegħu għall-ħajja. Ibqa' ħares fina dan l-emil tiegħek ta' ħniena biex bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih ħadna sem ngħixu dejjem marbuta miegħek bi Kristu Sidna. Wasalna fit-tmiem ta' din iċ-ċelebrazzjoni illi sejra tiftaħ kif sejjer jgħidilna Monsignor Isqof l-ammonizzjoni li tagħlaq din il-liturġija dan iskiet ta' tama li jibda malli tispiċċa din iċ-ċelebrazzjoni sal-ħin tal-velja tal-Eid. Veru li din is-sena m'għandniex il-manifestazzjonijiet fit-toroq tagħna, imma dan ifisser li għandna ċans aktar nimmeditaw u nirriflettu u nidħlu fil-fond ta' dak li jiċċelebrajna. Għaldaqstant inħeġġeġ lill-familji tagħna sabiex il-lejla fis-7:30 jingħaqdu anke f'xandira diretta ma' dan il-katedral fejn se jkun hawn il-Via Sagra imexxija mill-Isqof tagħna. Imbagħad dan iskiet ikompli għada fil-jum tas-Sibt, Sibt il-Għid, l-Isqof tagħna jmexxi s-sija tal-lum minn ġewwa s-Santwarju ta' Pinu, tistgħu issegwuha minn fuq il-mezzi tad-Djoċesi tagħna kif ukoll minn fuq l-Istazzjon Xejk, u eventwalment fil-għaxija fit-8 jerġa' jkollna din it-trasmissjoni tal-velja l-kbira tal-Eid imqaddis. Inħeġġixkom sabiex dawk li nistgħu kif żammejna llum is-sawma u l-astinenza għadha nżommu s-sawma u l-astinenza ta' stennija għal-jum tal-Eid il-kbir. Dan il-poplu tiegħek mulej fakkar bil-ġieħ kollu il-mewt ta' ibnek, b'tama sħiħa fil-qawmin tiegħu għall-ħajja. Ixħed fuqu kotra ta' barka u għatih il-maħfra u l-faraġ. Qawwih fil-fidi mqazza u wettqu fil-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen.